Uffiċjal pubbliku għoli, Clive Farrugia, skont ir-rekords ta' Google, kien elenkat bħala l-advertiser ta' 292 riklam fissem il-Partit Laburista fil-jiem li waslu għall-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Dan possibilment biksur tar-regoli amministrattivi dwar politika imparzjali. Dawn ir-riklami jipromovu diversi wedit li għamel il-Partit Laburista. Fostom l-1,000 € super bonus. Clive Farrugia ilu jservi bħala l-kap tas-segretarjat fl-uffiċċju tas-segretarju permanenti ewlieni sa mill-2022 u huwa responsabbli mit-tmexxija tal-amministrazzjoni pubblika u l-implementazzjoni tal-liġijiet fost l-oħrajn. Il-Times of Malta rrapportat kif skont rekords ta' Google, Farrugia kien elenkat bħala l-advertiser ta' 292 riklam fl-aħħar 10 tiem tal-kampanja elettorali, inkluż fid-29 ta' Mejju. Fjum is-silenzju. Fil-fatt l-istess rekords juru li b'kollox ma' 88 riklam kienu viżibbli fjum is-silenzju. B'dawn ir-riklami jispiċċaw anka jiġbdu l-attenzjoni tar-riċerkaturi tal-Mediterranean Digital Media Observatory. Skont ir-regoli tal-amministrazzjoni pubblika l-ebda impjegat mandu jipparteċipa f'diskussjonijiet u attivitajiet politiċi matul il-ħin tax-xogħol jew anka fl-uffiċini tal-post tax-xogħol. Direttiva li tmur lura għall-2011 fil-fatt tajt li huwa essenzjali li l-konfidenza pubblika fil-parzjalità tas-servizz pubbliku ma tkunx imtebba. B'direttiva oħra li kienet aġġornata fl-2015 tajt li għalhekk uffiċjali fir-rwolijiet maniġerjali bħal Farrugia huma meqjusa kompletament projbiti milli jieħdu sehem f'kull tip ta' attività politika. Barra minn hekk dawn ir-riklami ma kinux immarkati bħala riklami imma bħala aħbarijiet u għalhekk jidhru li ma kinux konformi mar-regoli tal-Unjoni Ewropea dwar it-trasparenza fir-riklamar pubbliku. Mistoqsijiet mibgħuta kemm lil Clive Farrugia kif ukoll il-Prinċipal tas-Segretarjat Permanenti Tony Sultana mit-Times of Malta baqgħu mhux imwieġba.